Il-ħadd filgħodu ġew infakra il-membri tal-Korp tal-Pulizija li ħallew id-dinja permezz ta' qudiesa u tqejjed tal-fjuri fuq l-oqbra tal-Korp tal-Pulizija dan bħala parti mill-attivitajiet fil-ġimgħa dedikata lill-Pulizija. Għal din iċ-ċerimonja attendew ukoll bosta familjari tal-membri mejtin, fosthom l-aħwa Martes u Judith li għaqlu memorji ta' meta missierhom kien pulizija. Dadiċi li kien jħodna l-assa, speċjalment kontu mqarba, biex jgħidli jgħidli, per eżempju, dan għamel xi ħaġa ħażina, hekk tagħmel xi ħaġa ħażina, inti bħalu tispiċċa. Tawna ħafna valuri sbieħ, tallimna ħafna minn għandu. Dawn il-valuri huma frott id-dixxilpina fil-korp. Kienet ta' disciplina ħafna, dadi kien. Aħna dadi kien meta konna naħblu uniformi, mhux id-dadi konna nqisuh. Pulizija. Huma jiftakru f'memorji partikolari ta' missierhom. Inweġġa għartlu ma bax ġaralek, alla għaliex waqat mara ġolbir u qbista liha u salvajta. Dik qatt ma nisa ninsija, ġim xarrab kollu ħamma u tajn ta' pintibir kif ikun. L-Ispettur Sandro Camilleri tkellem dwar dawk il-membri li mietu waqt il-qadi ta' dmirijietom. Meta naraw anke l-istorja tal-korp si mill-ewwel wieħed li kien hemm, forsi ħdej barra minn Malta ħanitkellmu hekk, ma tantx ikun dik il-frekwenza. Mark Farrugia propju l-inqatel waqt is-servizz kien daħal miegħi pulizija, konna l-akkademja flimkien. Anke l-Roger eventwalment l-inqatel anke saħħtu deterjorat ħafna, sforz, ix-xogħol impenjattiv tagħna. Fost dawk li poġġew kuruni ta' fjuri fuq l-oqbra tal-korp kien hemm il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar.